Fawdex kien infakkar il-25 anniversarju mill-iffirmar tal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal. Waqt l-attività organizzata mill-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà fil-Kulleġġ Ser Michael Angelo Refalo, it-tfal għawċin kienu mistiedna jesprimu ruhom permezz ta' ħajt li ntrama apposta. Hawnhekk it-tfal pinġew jew kitbu xi xtaqu għat-titjib tad-drittijiet tagħhom. L-aktar messaġġi li laqtu lajn kienu dawk kontra l-bullying. Il-President ta' Malta Mari Louise Kolejro Preka qalet li l-Fondazzjoni tal-President qed taħdem sabiex tippromovi aktar l-edukazzjoni tat-tfal li hija ċavetta għad tkabbir holistiku tagħhom. Hija fakret ukoll li din il-konvenzjoni hija l-aktar konvenzjoni li qatt ġiet ratifikata minn bosta pajjiżi fosthom Malta. Preżenti f'Għawdex kien hemm il-Kummissarju tat-Tfal Helen D'Amato li tkellmet dwar il-bżonn biex it-tfal jirrispettaw l-tfal oħra u anke lil adulti fosthom il-ġenituri. Biex tibqa' tfakkar dan l-anniversarju, il-Fondazzjoni tal-President ippubblikat ukoll ktejjeb bl-Ingliż u anke bil-Malti biex it-tfal infushom ikunu marfa aktar dwar id-drittijiet tagħhom.